It-tlieta filgħodu tħabbru 16 proġett ambjentali f'diversi lokalitajiet madwar il-pajjiż kollu b'investiment ta' 10 miljun euro b'kofinanzjament ta' fondi Ewropej. Dan waqt konferenza tal-aħbarijiet li għalija attenda l-Prim Ministru Robert Abela flimkien mal-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Miriam Dalli. Hekk kif ġie mħabbar li b'kollox dawn il-proġetti se jfissru total ta' 80,000 metru kwadru ta' spazji miftuħa biex jitgawdew mill-pubbliku. Dan ifisser li l-proġetti f'daqqa jammontaw għal spazju 10 darbiet id-daqs tal-Fosos tal-Furjana. F'din il-konferenza ġie spjegat li dawn il-proġetti tħabbru 4 xhur biss wara tneddija tal-Aġenzija Project Green bħala parti mill-iskema tal-Community Greening Grant. Għal dawn il-proġetti fi żmien li ġej se jkunu qed jiġu sottomessi l-applikazzjonijiet għand l-awtoritajiet e kif bħalissa qed jiġu konklużi l-ewwel fażijiet ta' konsultazzjoni. Fid-diskors tiegħu, il-Prim Ministru Robert Abela tenna kif din l-iskema hija waħda minn ħafna li qed jipprioritizza dan il-Gvern sabiex jagħmel tajjeb għax-xewqa tan-nies. Kien propju fl-ewwel jum tal-kampanja elettorali tal-2022 illi għamilna weda ċara mal-poplu tagħna dwar dawn il-proġetti. Għalhekk bħala Gvern, u ħanitkellem bħala Gvern sħiħ, impenjati bi sħiħ li nsostnu dan l-investiment kbir mifrux mal-pajjiż kollu u f'livell illi qatt ma sar bħalu qabel. Dr. Abela tenna wkoll kif dawn il-proġetti nibtu mill-qalba tal-komunitajiet frott konsultazzjoni estensiva. Dawn huma proġetti li nibtu mill-qalba tal-komunitajiet, ġifieri minn isfel għal fuq. L-għażla dwar liema proġetti għażilna li ninvestu fihom b'din l-iskema għamluha il-komunitajiet infushom. Fil-fatt dal-proġetti li qed nitkellmu dwarhom illum li jifirxu minn nofsinhar ta' Malta sa Għawdex huma l-koll proposti diretti tal-kunsilli lokali u tal-għaqdiet non-governattivi, jiġifieri tal-NGOs. Il-Prim Ministru spjegaw ukoll il-miri sabiex jitlestew dawn il-proġetti mill-isbaħ f'pajjiżna, miri li se joħduna sas-sena 2025. Sas-sena 2025 se nkunu lestejna x-xogħol kollu fuq 80,000 metru kwadru ta' investiment fi spazji ħodor u miftuħa li se nkunu qegħdin inniedu llum. Dal-proġetti mbagħad qed nitkellmu li se jitħawlu madwar 6,500 siġra ġdida. Intant fid-diskors tagħha l-Ministru Miriam Dalli spjegat li ma' 80% ta' dawn il-proġetti mhux se jkunu qed jinvolvu konkos jew pavimentar. Aktar minn 80% tal-ispazji ta' dawn il-ġonna mhumiex se jkunu miksija b'konkos jew pavimentar, imma b'materjal porus bħal ħamrija li jassorbi l-ilma tax-xita. Għaliex irridu nżidu l-ħażniet naturali tal-ilma u rridu naqsu l-arar. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Project Green, Steve Ellul, sostna li l-għan ta' dawn il-proġetti ambjentali huwa li mal-110,000 persuna f'pajjiżna jkollhom spazju miftuħ 10 minuti biss il-bod bil-mixi. B'hekk wieħed minn kull 5 persuni f'pajjiżna jkun qed jintlaħaq b'dawn il-proġetti ambjentali. Fost il-proġetti magħżula hemm proġetti differenti ta' kull daqs u li jvarjaw minn pocket gardens sa sports park buħud minnhom anke f'postijiet li jistgħu jiġu żviluppati. Fil-konferenza ġie spjegat li nataw priorità żoni li huma urbanizzati fil-pajjiż fosthom Santa Venera u Birkirkara, fejn huma ppjanati żewġ ġonna ġodda ta' aktar minn 5,000 metru kwadru bl-involviment dirett tal-komunità u għaqdiet volontarji u ambjentali. L-istess se jsir fl-Imtarfa u Marsa Xlok, hemmhekk hemm pjanati żewġ proġetti ta' 7,500 metru kwadru fil-qalba tar-residenzi. Intant ġie spjegat ukoll kif l-investiment ma' 16 miljun euro jinkludi wkoll pjan ta' manutenzjoni ta' 10 snin għal dawn is-16 proġett. Qegħdin ninvestu wkoll f'maintenance plan għal tul ta' żmien. Fil-fatt kull wieħed minn daw is-16 proġett qiegħed jiġi b'maintenance plan għal mill-inqas 10 snin sħaħ għaliex irridu naraw li kull euro li ninvestuhom fi spazji ġodda imma ninvestuhom fi spazji ġodda ta' kwalità biex il-familji tagħna jgawduhom għal tul ta' żmien.